Il-moviment ħieles tal-persuni huwa wieħed mid-drittijiet ewlenin tal-Unjoni Ewropea. Iżda persuni gej jafu jsibu sitwazzjoni fejn ma jkunux jistgħu jiċċaqalqu għalfejn iridu b'mod faċli. Dan minħabba li xi wħud ma jirrikonoxxux drittijiet iktar avvanzati ta' stat membru ieħor. Biex tiġi miġġielda din it-tip ta' diskriminazzjoni, il-Kummissjoni Ewropea nediet pjantazzjoni minn din is-sena sal-2019. Dan bilan li koppja tal-istess sess ikunu iktar aċċettati fis-soċjetà Ewropea. Gabi Kalleja, koordinatur tal-Malta Gay Rights Movement, fissret il-ħtieġa tiegħu. Veri sissa teżisti protezzjoni kontra diskriminazzjoni fejn tidħol id-dinja tax-xogħol u l-Kummissjoni Ewropea qed tara kif tista' testendi dawk il-protezzjonijiet anki il-barra mid-dinja tax-xogħol sewwa. Affarijiet li jirrigwardaw pereżempju il-moviment ħieles ta' familji fejn għandek koppji tal-istess sess u tfal tagħhom għaliex bħalissa ċertu diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom daw il-koppji meta jimxu minn pajjiż għal ieħor tal-Unjoni Ewropea minħabba nuqqas ta' rikonoxximent. Bħala parti minn dan il-pjantazzjoni, il-Kummissjoni Ewropea ħasset li għandu jkun hemm kampanja promozzjonali qawwija biex tibdel il-mentalità u fl-istess ħin tippjana bidliet leġislattivi. Fil-fatt din il-kampanja ġib l-isem ta' Share Your Dream, aqsam il-ħolma tiegħek. Wieħed mill-messaġġi promozzjonali li qed jinxteret fuq il-midja soċjali huwa magħmul b'video biex jibgħat messaġġ wieħed. Dak li minkejja l-orjentazzjoni sesswali differenti, kulħadd għandu l-istess ħolma, dik li jgħix ħajja li fiha jkun jista' jirnexxi mingħajr diskriminazzjoni jew theddid. Starriċ li sar is-sena l-oħra juri wkoll kif 71% taċ-ċittadini Ewropej jaqblu li għandu jkun hemm drittijiet ugwali wkoll għall-komunità LGBTI. Il-kampanji u l-liġijiet fuq skala Ewropea kif ukoll skala lokali jistgħu jitqiesu bħala passa li favur iktar ugwaljanza, iżda ma rridux nieqfu hemm, speċjalment f'Malta fejn il-bidla legali l quddiem diġà saret. Ta' policy iktar milli ta' liġi f'kull settur, jiġifieri fis-settur tas-saħħa pereżempju, fis-settur tal-ħabs li diġà bdejna mixjin, fis-settur tal-edukazzjoni, jiġifieri daw l-isferi kollha tal-ħajja li jolqtu il-persuni LGBTI b'diversi modijiet.